se nreġgħu lura biex niskopru x'isnajiet illum baqgħu fil-memorja u rrakkonti ta' nanniet. Ebel xixa mal-ajrebu mal-itar Magda ħadlok f'toroq trabijiet jiraqdu kienu jippruvaw fil-front iqafat isper fil-qasab u f'apalju jew b'xkilla idejjaħmu bħal-maġija b'imtid sport u b'ħafna ħila. Dawn snajiet li llum ħolma għax inbidlu żminijiet kienu tassew popolari jafu dwarhom in-nanniet mhux li kien niftakru fihom xogħlijiet ta' snin għaddew kienu ħolqa importanti tal-ġrajiet li llum infew. Tieni forġa jew nkwina il-ħaddiet mal-ajadina l-għodot jaħdem għal xi bdiewa mill-bdem dejjem u swina in-nisirġa mal-maqlija twabet kutri drab mimlija l-insiġ proċess delikat mal-feniċi assoċjat la tinsiġ isar ballata nisa jaħdmu d-dar f'bjut bil-marzebba u l-kazzola dejjem les li jsoddu xquq. Dawn snajiet li llum ħolma għax inbidlu żminijiet kienu tassew popolari jafu dwarhom in-nanniet mhux li kien niftakru fihom xogħlijiet ta' snin għaddew kienu ħolqa importanti ta' ġrajiet li llum infew. Is-snajiet u ċ-tradizzjoni tallem dwarhom u azzjoni aqra kotba bilgħab dwarhom mhux se jerġa' jkollna dawn snajiet li llum ħolma għax inbidlu żminijiet kienu tassew popolari jafu dwarhom in-nanniet mhux li kien niftakru fihom xogħlijiet ta' snin għaddew kienu ħolqa importanti ta' ġrajiet li llum infew. U jekk paskra trid tiġġor, sejjaħ il-pastas! Ma jgorx! Grazzi.